Ir-razzett tal-baqar li jingħata Full Development Permit nhar il-ġimgħa li għadda huwa konformi mar-regolamenti kollha. Hekk qalet il-MEPA ftit tal-ħin wara li approvat dan il-permess. B'dan il-permess qatt ta' residenti se jkunu qed jgħixu bejn żewġ tirzijiet, wieħed tal-baqar u l-ieħor tal-ħnieżer. Residenti li joqogħdu fil-qrib ta' dawn l-irzijiet oġġezzjonaw għal din l-applikazzjoni minħabba l-inkonvenjent li se jġib miegħu tal-iżvilupp. Iżda min-naħa tagħha l-MEPA qalet li għal dawn l-aħħar 50 sena dan is-sit kien użat għat-trobbija tat-tiġieġ tal-ħnieżer u anke tal-fniek. Ir-residenti qed jinsistu li dawn l-irzijiet iridu jkunu minn tal-inqas 183 metru l-bogħod minn żoni żviluppati. Iżda l-familji qed jgħidu li l-eqreb razzett huwa 50 metru biss il-bogħod. Il-MEPA qalet li huwa aktar għaqli li nikkonċentraw l-irzijiet Maltin f'żoni li diġà ġew użati għat-trobbija tal-annimali billi nużaw żoni oħra tal-kampanja Maltija.